Darba jien kont f'uffiċċju, u tidħol kollega tiegħi u tħabbat li u tgħid li ġejs tajli għaw klient mal-bib jixtieq jagħmel SIM replacement, aħna konna nsejħula biex biddel is-SIM card, imma ID card m'għandux. U jiena għattila isma' għattila ma jistax bla ID card. Daqshekk. Għattila għajdu ma jistax. U di ħarġet u reġgħet għat li ġaj ma daħt jgħid li m'għandux, ma teżistix. Xiex l-ID card? Għattila leħi Ma kienx għalienu. ma jistax ikun, għattila. U noħroġ barra jiena u nara l-darraġel ġiek mal-bib tal-uffiċċju. Għalli orrajt, senjura, għatlu għajli hi. Għalli jiena ma għandix ID card, għatlu leħi ma jistax ikun. Għalli ma jimmux għalija rrida, għatlu aktar u aktar jien. Għalli għax hemm il-personal l-ID li tittamel is-SIM card edha fil-karozza. Nisper li di għatmattilkom ġejattilkom jgħaw. Le, kompli. U jien għatlu. Xiex edha fil-karozza? Jgħat fil-karozza l-persona li tjamel is-SIM card. U jiena għalfet titqo. Issa kun li għattinna tjamel. Ver ta' fuqa. Le, kompli, ejja. Kompli. U insomma, u jiena għatlu leħi għatlu tuħux għalik, għatlu ma nistax naqdi. Għalli hi għalli da bil-fors, għalli irrit jamila għalli għax biddel il-mobile. Għatlu hi tibqax tirsisti, ma nistax naqdik bla ID card. Jiena u jibbat tħalt uffiċċju u għalat. U nerġu nara l-darraġel. Għalli għattina għalċ sekunda ċansi. Kif ħaniftaħ għatlu hi tibqax tipotajt. Għalli jisma, għalli jiena. Ma rriċi kollox taqsam miegħek ir-rabjata, ġifieri minn li għatlu xi, għatlu tuħux għalik, għatlu ma nistax, għatlu nispiċċa nitlef xogħli jien u bqajt nirsisti. Għalli isma, għalli jiena niġi. Għalli xi ħaġa insomma, ma nafx jgħidulu. Jiġi minn xi ħadd. Le, li hu kien il-butler jekk tissejjaħlu hekk tal-isqof. Jiġifieri fil-karozza kien hemm l-isqof. L-isqof, l-arġisqof. L-isqof. U jinatlu. Dak li kollu d-daqqek fil-ċess. U jinatlu l-isqof. Għatlu l-isqof fil-karozza. Għalli għatlu madonna, tħol jena. U daħħaltum fl-uffiċċju tijaj. Kellek l-isqof u. Le, l-darraġi. Għatlu għani provanejni, kumma tatlu smaħi għatlu ħana nitċekkjax daw vera ma kellux ID card. Ikollu jisa karta aktar mill-li ID card. Ma kif jistajku ma kellux ID card? Ma kellux ID card. Vera, ma kellux ID card. Ma kellux ID card. U da fl-uffiċċju. Le, l-isqof bl-ID card ikun. L-isqof bl-ID card, u daġi biex jamela l-isqof. Vera, u jien san, għatlu smaħi, għatlu issa li għamiltilek, għax kont iċċekajtu stajt namelilu, għatlu issa li għamiltilek titnizzel l-isqof minn ġol karozza, għatlu jiriti berikli l-uffiċċju, għalli da, għatlu, ħita, għatlu issa dejtek issa jiriti jizzel l-isqof, u nizel l-isqof fil-ħanut, dejt indawr u le, ma kellux dik, għalli mandiġ dik, għatlu jidħol għaj talba f'kull kamra. Il-ħanżira bħala. Talba f'kull. Vera, fil-ħanut. U tittarani induru kien l-aġenti dak iż-żmien niftakar kien hemm wieħed klient kif ħaninżel biex ngħidlu qdih malaj kien sejjer break. Għalli tibindal xi ħadd ieħor. Għatlu klient iksa malaj dal-isqof qdih malajr. U mbagħad here right Mons insomma u dawarnieh daħaltu fl-uffiċċju kienu għaġbu ħafna l Eċċellenza daj. Le, vera, daħaltu fl-uffiċċju tiegħi kont u jiena duraw dur dil-kamra fil-kċina u kien għattaw ħafna ħin u vera ħadd pjaċir. Xi diagonal? Xi ġifieri? Għax l-isqof diagonal jimxi? Vera.